Din jaġlieda kontra l-Partit Nazjonalista. Jena l-interessi jewa l-nara Joseph Prim Ministru. U l-Partit Laburista. Li metan qum. Metan qum fil-ħodu. Nara Partit Laburista fil-gvern. Ejjew naħdmu ħanitolbu l-Alla ħaj jeħlisna minn dan gvern. Jeħlisna minn dan parassita li kien kisser il-Malta. Farrak il-Malta. U flimkien naħdmu ħalli għada ikonna Partit Laburista. Partit immexxi minn Joseph Muscat għal Malta bil-ħaqar fit-mexxija fil-progress. Malta immexxija minn leader sod, Malta li għad nixraqilha aħjar u daħilsu darba għaldejjem biex natu Malta tajba lillu li jedna taħt mexxija laburista. U nappella lil kulħadd. Morru iġbru il-vot tagħkom ħalli twettqu il-mandat tagħkom u d-dover tagħkom id-dritt tagħkom bħala ċittadini illi tivvutaw l-10 ta' Marzu illi ġej.